Skont l-Aġenzija tal-Istatistika Ewropea il-Eurostat, ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna naqset għal 2% f'Diċembru li għadda. Din ir-rata il-inqas rata osservata minn Ottubru tal-2021, jew kważi 40 xahar. Imqabbla ma' sena qabel pajjiżna qed jirreġistra inflazzjoni li kważi n-nofs ta' dik li kienet. Kontra l-perċezzjoni li jipprova joħloq il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Gregg, il-medja tal-inflazzjoni minn dun bidel il-Gvern fl-2013 kienet ukoll ta' 2% jew l-ekwivalenti ta' rata osservata ix-xahar li għadda. Bil-maqlub matul l-aħħar tmexxija nazzjonalista l-medja tal-għoli tal-ħajja kienet ta' 2.8% jew kważi darba u nofs il-medja fl-aħħar 11-il sena. Ta' min ifakkar li l-mira tal-Bank Ċentrali Ewropew għall-inflazzjoni hi proprju dik ta' 2%. Dan ifisser li Malta hi wieħed mill-ewwel u l-ftit pajjiżi fejn din il-mira qed tintlaħaq. Pereżempju fil-Belġju l-inflazzjoni hi ta' 4.4% jew ferm iżjed mid-doppju tar-rata ta' pajjiżna. Il-medja tal-inflazzjoni fiż-żona euro hi ta' 2.4%, waqt li f'pajjiżna fl-2024 l-inflazzjoni naqset minn 3.7% għal 2%, fiż-żona euro tnaqqis kien minn 2.9% għal 2.4% biss, terz ta' dak li osservat f'pajjiżna. L-inflazzjoni żdiedet is-sena li għaddiet fil-Belġju, l-Italja, Ċipru, il-Latvja, il-Litwanja, l-Olanda, il-Portugal u l-Finlandja. L-għoli tal-ħajja baqa' għoli wkoll f'pajjiżi bħal Ġermanja, l-Estonja, il-Greċja, Spanja, il-Kroazja u Slovakkja b'rati qrib 3% jew aktar. Pajjiżna kien l-uniku wieħed fl-Ewropa fejn il-prezzijiet tal-fjuwil baqgħu stabbli, filwaqt li l-kontijiet tad-dawl baqgħu sussidjati b'mod qawwi minkejja l-pressjonijiet mill-Kummissjoni Ewropea. Il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela wkoll ħa passi biex inaqqas l-inflazzjoni fil-prodotti tal-ikel permezz ta' sussidji fuq il-qmuħ, il-ġwies u ċereali waqt li implementa l-miżura bla preċedent imsejħa stabbiltà. Il-miżura li tant kienet ikkritikata mill-Oppożizzjoni waslet biex ikun hemm tnaqqis fil-prezzijiet ta' diversi prodotti essenzjali tal-ħajja.